Żagħżugħ ta' 26 sena mill-Kosta tal-Avorju inżamm arrestat wara tressa l-qorti akkużat bi skema ta' frodi magħruf aktar bħala Romans Fraud. Kien is-Sibt li għadda li l-Pulizija waslet għall-arrest tar-raġel li kien qed jgħix f'appartament f'San Pawl il-Baħar. Dan wara li fi frar li għadda tressqu l-qorti 6 persuni brabta mal-legat frodi magħruf bħala Romans Fraud fejn komplow l-investigazzjonijiet brabta ma' din l-iskema bil-Pulizija tad-Distrett ta' Sraħa Ġdid u l-iskwadra ta' kontra l-ħasil ta' flus fih dan id-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet ta' Reati Finanzjarji waslu għall-arrest tiegħu. Mill-investigazzjonijiet li sar irriżulta li l-vittma mara ta' 58 sena daħlet f'relazzjoni virtwali ma' persuna li allega li huwa Malti Awstraljan li kien qed jgħix Malta imma kellu jmur lura l-Awstralja. Għaldaqstant għalkemm qatt ma ltaqet wiċċ imbuċ miegħu hija ddepożitat eluf ta' euro f'kont bankarju. Ir-riżulta li l-persuna li kienet qed tirċievi l-flus ma kienx qed jgħix l-Awstralja iżda Malta. Yunus Yusuf ta' 27 sena mill-Ghana u li jgħix iż-Żurrieq intbagħat 18-il xahar ħabs wara li fil-qorti ammetta li għen lil xi ħadd biex jiġi jgħix Malta illegalment. L-imputat instab ħati wkoll talli pprova juża wkoll passaport fals. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Joseph Mifsud ordnat ukoll sabiex wara li jiskonta sentenza l-akkużat ikun ripatrijat lejn l-Italja. Yusuf Madu Ben ta' 35 sena mill-Kosta tal-Avorju li jgħix il-Furjana nżamm arrestat wara li tressa l-qorti mixri li trasferixxa proprjetà meta kien jaf li dik il-proprjetà kienet direttament inkisbet minn atti ta' attività kriminali. Huwa ġie akkużat li f'Ottubru u Novembru tas-sena l-oħra żamm għandu affarijiet misruqa. Il-qorti preseduta mill-Maġistrat Joseph Mifsud ordnat ukoll sabiex jiġu friżati l-assi tal-akkużat. Godwin Attart u ibnu Kert Attart li jgħixu x-Xara Għawdex ġew arrestati mill-ġdid wara nqabdu barra f'ħin li suppost kellhom ikunu ġewwa u laqqas kienu lebsin maskra. Il-missieru Liben ġew akkużati li fil-11 ta' Marzu li għadda għal ħabta d-9:15 fil-għaxija naqsu li jħarsu l-kundizzjoni mogħtija mill-Maġistrat Simon Grek f'Awwissu li għadda. Quddiem il-Maġistrat Bridget Sultana, żewġ pulizija, xiedu li waqt li kienu qed jagħmlu ronda innutaw lil missier mingħajr maskra u wara li qalulu jilbisha dan daħal f'karozza. Meta ċċekkjaw mal-assa tar-Rabat sabu li l-pjanċi ta' reġistrazzjoni tal-vettura kienet ta' Ingliż li jgħix ġewwa l-Munxar. Wara li segwuh innutaw lilu u lill-ibnu barra mill-karozza mingħajr maskra u tawhom ċitazzjoni. Il-qorti sabet lil missieru Liben ħatja li kissru l-kundizzjonijiet imposti fuqhom, jiġifieri li jkunu ġewwa f'ċertu ħin u mmultat lil missier 5,500 euro. Felix Barbara ġie kkundannat 3 xhur ħabs sospiżi għal 6 xhur wara li nstab ħati l-insulenta u għeddet żewġ uffiċjali tal-Pulizija. Il-każ imur lura f'Marzu tal-2015 meta kien hemm argument ix-xatt ta' Bormla. Il-qorti mmexxija mill-Maġistrat Claire Staffrat Zammit innutat li l-akkużat talab skuża u minn dakinhar law dejjem ġab ruħu tajjeb.